Messaġġ kontra l-firda u l-vjolenza domina l-Urbi et Orbi tal-Papa Franġisku f'jum il-Miliet. L-Urbi et Orbi huwa l-messaġġ mistenni mill-Kattoliċi kollha madwar id-dinja fejn il-Papa jwassal it-tħabbira tal-Bambin Ġesu li għadu kemm twilet lin-nies ta' rida tajba. Il-Papa sostna li dan il-messaġġ għandu lan li jilħaq lin-nies kollha f'kull rokna tad-dinja b'mod speċjali għal dawk imbeżża mill-gwerra u l-konflitti u li qed ifittxu l-paċi. Fost oħrajn, il-Papa ddedika dan il-messaġġ annwali għal dawk kollha f'Aleppo fis-Sirja u appella lill-komunità internazzjonali sabiex tinstab soluzzjoni u jerġa' ikun hemm ċivilizzazzjoni. Il-Papa tenna li jixtieq jara lill Iżraeliti u l-Palestinjani jkollhom il-kuraġġ u determinazzjoni li jibdew kapitlu ġdid fl-istorja tagħhom fejn tispiċċa il-mibeda. Għadda l-istess messaġġ ukoll għan-nies fl-Iraq, fil-Libja u fil-Yemen sabiex jerġa' jkun hemm laqda u jintemm it-terrorizmu. Il-Papa Franġisku wara x-xewqa wkoll għall-laqda bejn in-nies tal-Kolumbja, tal-Venezuela u tal-Lvant tal-Ukrajina. Il-messaġġ ifoka wkoll fuq dawk li qed ibatu minn xi inġustizzi u tenna li għandha tingħatalhom il-protezzjoni meħtieġa. Fuq kollox, il-messaġġ tal-Papa temm jgħid li t-twelid ta' Ġesu bambin għal darb'oħra qed jagħti t-tama lil kull persuna fid-dinja. Dan stqarr li wasal iż-żmien li nerġgħu nkunu xhieda tas-solidarjetà u tal-paċi.